Għat-tielet sena se jerġa' jkun qed jingħata l-mekkaniżmu addizzjonali kontra l-għoli tal-ħajja. Dan il-benefiċċju ntiż biex flimkien mas-sussidji fuq il-prezzijiet tal-enerġija u taċ-ċereali jagħti sostenn lill-familji bi dħul baxx jew medju quddiem l-isfida tal-inflazzjoni anke jekk din issa battiet. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis filgħodu ġie spjegat li kważi 97,500 familja din il-ġimgħa se jitħallsu t-tieni pagament relatat li jkopri l-perjodu minn Lulju sa Diċembru tal-2025. Bejniethom dawn il-familji se jirċievu total ta' 24.7 miljun euro. L-ewwel pagament kien tħallas f'Diċembru tas-sena l-oħra u kopra bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena. B'hekk l-investiment totali għal din is-sena li qed jerfa' waħdu l-Gvern ilaħħaq mal-50 miljun euro. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Mark Musu spjega li l-pagament qed jingħata lill-familji li dħul tagħhom u taħt it-dħul medjan nazzjonali ekwivalentizzat. Skont ċifri tal-NSO għall-2023 dan ilaħħaq 18,940 euro għal familja persuna waħda waqt li dħul ekwivalentizzat ivarja mad-daqs tal-familja. Il-mekkaniżmu tal-kol addizzjonali jikkonsidra żewġ affarijiet l-ewwel nett il-livell ta' dħul tal-familja u kemm hemm membri fil-familja. Allura dak ifisser li anqas ma dħul aktar ikun il-benefiċċju u l-istess aktar ma jkun hemm membri fil-familja aktar ikun il-benefiċċju wkoll. Il-benefiċċju fl-2025 varja bejn 145 euro punt 10 ċenteżmi fis-sena u 1,500 euro fis-sena. Il-Ministru responsabbli Michael Falzon sostna li għalkemm l-Oppożizzjoni qed tipprova tpinġi stampa daqs li kieku l-Gvern mhux jindirizza l-għoli tal-ħajja, fil-verità l-firxa wiesa tal-familji li qed igawdu mill-benefiċċju mhumiex biss dawk f'riskju ta' faqar jew vulnerabbli, iżda wkoll dawk fil-klassi medja tas-soċjetà. Fil-fatt madwar 55% minn dawk li qegħdin jibbenefikaw mill-mekkaniżmu għall-għoli tal-ħajja illum il-ġurnata mhuma fl-ebda riskju ta' faqar. Naħseb ta' min ifakkar kif kienet l-attitudni tal-amministrazzjoni nazzjonalista. Wieħed kien qal ħajolgħu l-prezzijiet, l-ieħor kien qal nivvota bil-qalb biex jolgħu l-prezzijiet tal-enerġija u l-aħħar wieħed kien qal innek jolgħu l-prezzijiet barra, allura jolgħu hekk ukoll. Din hija miżura li ħadet fa' 50 miljun fil-but tan-nies f'din is-sena. Dan huwa t-tieni pagament qed nolqtu diversi numru sostanzjali ta' familji u dik hija differenza netta.